waqt il-preżentazzjoni ta' Ġesu fit-Tempju kien hemm ukoll waħda profetessa, Anna bint Fanuel, mit-tribu ta' Aser. Kienet imdaħla ħafna fiż-żmien, wara xbubita kienet għamlet 7 snin miż-żewġa u mbagħad romlot. Sa ma kellha 84 sena ma kienet titwarrab qatt mit-Tempju, lejl u nar taqdi lill-Alla fis-sawm u t-talb. Dak il-ħin stess waslet u bdiet trotħar lill-Alla u titkellem fuq it-tarbija ma' dawk kollha li kienu jistennew il-fidwa ta' Ġerusalemm. Meta temmew kull ma kellhom jagħmlu skont il-liġi tal-Mulej, reġgħu lura lejn il-Galilija fil-belt tagħhom ta' Nażaret. U t-tifel baqa' jikber u jissaħħaħ mimli bil-erf u l-grazzja ta' Alla kienet fuqu. Il-kelma tal-Mulej, tifħir lilek Kristu. Inti fiex tittama? It-tama li Alla ipoġġilna fil-qalb tagħna hija x-xewqa għas-saltna tas-sema u għall-ħajja eterna bħala l-akbar ferħ tagħna. It-tama tikber bit-talb u biż-żmien. Il-profetessa Anna kienet per eċċellenza mara ta' tama kbira u li kienet tistenna mingħand Alla li hu jwettaq il-wediet li jagħmel. Mimlija bl-Ispirtu Santu li kienet kuljum tkun fit-Tempju tal-Mulej, tisma' lill-Alla fit-talb u x'xandar profetikament lill-oħrajn dwar il-weda li Alla kellu jwettaq li jibgħat Salvatur. Hija mudell għalina l-koll li nemnu. Aħna wkoll bħala għandna nibqgħu nittamaw li Alla se jsalvana anki jekk iħallina nistennew qabel ma jwieġeb għat-talb ħerqan tagħna. Jista' jagħti l-każ li aktar ma nikbru u aktar ma naffaċċaw diżappunti fil-ħajja, aktar il-fidi tagħna tiddajjef u nistgħu naslu wkoll li nibdew nitilfu t-tama. It-tama li kellha Anna f'Alla u fil-wedid tiegħu kibret ma' żmien. Hi qatt ma waqfet tagħti qima lill-Alla bil-fidi u titlob bit-tama. It-tama u l-fidi tagħha kienu fil-wediet ta' Alla u dak li ħeġġiġha kien iż-żelu u l-fervur tagħha permezz tat-talb u tas-servizz tagħha lejn il-poplu ta' Alla. Kif nikbru fit-tama? Billi npoġġu il-fiduċja tagħna fil-wediet kollha li għamlilna Ġesu u billi nużaw l-istess qawwa tiegħu, il-grazzja tiegħu u l-għajnuna li jagħtina permezz tal-Ispirtu Santu. U t-tama u l-fervur tiegħek f'Alla qegħdin jikbru aktar ma inti tikber fi żmien? Mulej, għamel li t-tama tiegħi qatt ma tispiċċa u li l-fiduċja tiegħi fil-wedid tiegħek titqawwa dejjem iżjed. Ħeġġeġ lil qalbi bit-żelu għas-saltna tiegħek u kabbar fija imħabba lejn it-talb. Għażiża Marija, int li kont ukoll medija fit-talb u fis-servizz tiegħek lejn Alla u lejn ħutek il-bnedmin. Allimni biex jien ukoll qatt ma nieqaf infaħħar u nirringrazzja l-Alla u nistenna bil-qalb u bil-ħerqa li jseħħu il-wediet tiegħu. Amen.